L-organizzazzjoni Inspire hija minn ta' quddiem biex tipprovdi servizzi edukattivi u terapeutiċi speċjalizzati għal tfal b'diżabilità b'enfasi fuq intervent bikri, inklużjoni fl-edukazzjoni u parteċipazzjoni attiva fil-komunità. Għandha rekord twil ta' parteċipazzjoni fi programmi Ewropej ta' volontarjat u li permezz tal-European Solidarity Corps tkun tista' tħejji aħjar il-volontira tagħha jagħtulu la kwalità ta' servizz. Fi żjara ant l-Inspire Malta f'Marsa Scala, il-Ministru għall-Fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi qal li Inspire ibbenefikat minn madwar 200,000 euro fondi Ewropej li komplew isaħħu l-kapaċità tagħha li toffri servizzi inklusivi u ta' kwalità. Huwa qal li dan il-proġett juri b'mod ċar kif il-fondi Ewropej qed jissarfu f'riżultati reali li jsaħħu l-inklużjoni u l-koeżjoni soċjali fil-livell komunitarju. Qal li l-involviment tal-volontiera fil-European Solidarity Corps mhux biss isaħħaħ is-servizzi offruti minn Inspire, iżda jikkumplimenta wkoll l-investiment nazzjonali f'dan is-settur filwaqt li jsaħħaħ id-dimensjoni Ewropea tas-servizzi inklusivi f'Malta. Il-kap eżekuttiv ta' Inspire, Antonello Gauci, spjega kif il-parteċipazzjoni fil-European Solidarity Corps tippermetti lill-organizzazzjoni tkompli toffri servizzi ta' kwalità għolja. L-organizzazzjoni tagħna tagħmel użu sostanzjali tal-fondi tal-Unjoni Ewropea. Naħseb l-iktar importanti huma dawk il-volontira kollha li jiġu jassistu l-organizzazzjoni Inspire ta' kuljum. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija għall programmi tal-Unjoni Ewropea Ray Filxerri qal li proġetti bħal dawn juru l-importanza tal-fondi Ewropej meta dawn jintużaw b'mod effettiv li jħalli impatt pożittiv u sostenibbli fil-komunità.